Tul l-aħħar 4 snin il-Fondazzjoni Dar Elena bl-għajnuna ta' 3 shelters li 2 minnhom huma ta' emerġenza, eluf ta' persuni mhux biss sabu platt sħun kuljum, iżda anke saqaf fuq rashom. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġie ppreżentat rapport tal-Fondazzjoni għal dawn l-aħħar 4 snin. Fil-fatt, il-Fondazzjoni offrit ikel lil 2111 persuna li kienu spiċċaw ħabta u sabta bla saqaf fuq rashom minħabba raġunijiet varji. Ewlenin fost dawn hemm vizzi, dħul baxx, mart mentali jew barranin li ġew Malta biex jaħdmu u spiċċaw bla saqaf fuq rashom. Bejn l-2017 sal-2020 il-Fondazzjoni offrit 1126 sodda individwali. 73% jkunu rġiel u 20% u 7% jkunu nisa u tfal rispettivament. Iċ-ċermen tal-bord tal-Fondazzjoni Anthony Girard spjega li l-Fondazzjoni notat li fl-aħħar 5 snin kien hemm ser ta' suċċess fost persuni ġew bżonn għajnuna u nnota l-effett li ħallit il-pandemija fuq il-Fondazzjoni. Il-pandemija ħallit effett trement fuqna għax in-nies ma setgħux jiġu jidħlu jiklu hawnhekk, allura kellna nagħmlu l-ikel u ntuhomlhom mit-tieqa l barra. Jiġifieri imma apparti l-pandemija, is-sabiħ ta' dan il-proġett huwa li huwa tripit li għandek il-privat, il-gvern u l-knisja jaħdmu flimkien għall-għan ta' dak l-inqas favorit minna. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon spjega li l-Fondazzjoni Dar Elena qed tagħti wens lil bosta. Is-soċjetà kull wieħed waħda minna niffurmaw parti minna u wieħed jinnota li hawn mhux biss NGOs manka organizzazzjoni biex ngħidlek kummerċjali li qed tidħol fis-settur soċjali. Hawn spazju għal kulħadd fis-settur soċjali u qed jawgura li dak is-sens ta' dak is-sens anke ta' kooperazzjoni insaħħuh fl-aħjar interess tal-poplu tagħna.